Jidher li Norma Saliba m'għadix tokkupa l-karga ta' kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. Kif kien l-istess chairman tal-Istazzjon Nazzjonali illi informa lil ħaddiema b'din l-aħbar illi ntlaqet b'sodisfazzjon kbir mill-parti l-kbira tal-impjegati minħabba li Norma Saliba ma kienx tagħtihom spazju biex jimirħu u jimxu l-qudiem. Iżda jidher li d-direzzjoni mill-uffiċċju taċ-chairman kienet li Norma Saliba tmexxi l-Kamra tal-Aħbarijiet u jekk riedet setet tipproduċi wkoll xi programm, iżda mill-bqija kellha tagħti spazju biex jaħdmu u jidhru l-ġurnalisti l-oħra. Saliba qatt maċċettat din id-direzzjoni mit-tmexxija tal-Istazzjon Nazzjonali sal-punt li ftit ilu kellha ċanfira oħra mill-uffiċċju taċ-chairman. Fl-isfond ta' dan ix-xenarju kollu jirriżulta li mhux Norma Saliba biss kienet diżappuntata imma anki qraba tagħha li bdew jagħmlu pressjoni kbira fuq il-Partit Laburista bl-iskop li intervjeni xi ħadd ħalli tmexxija tal-Public Broadcasting Services tbaxxi rasa u finalment tgħaddi ta' Norma Saliba. Jirriżulta li hemm min u tal-idea li issa Norma Saliba għandha tingħata rwol importanti f'xi ministeru jew inkella f'xi entità governattiva. Fost l-aġenziji li qed jissemmew hemm Green Project tal-Ministru Mirjam Dalli. Filwaqt li għaddejjin dawn il-manuvri fil-PBS diġà beda jiċċirkola diskors dwar min se jintgħażeb bħala kap ġdid għall-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonali u isem frekwenti qed jissemma huwa dak ta' Owen Gallia li diġà għamel xogħol simili meta kien imexxi l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Laburista.